Aħna firmajna l-kontratt ta' 8 sigħat. Kmieni wara nofsinhar ix-xufiera tal-Arriva ntalbu jmorru fl-uffiċini tal-kumpanija li hemm fil-Park and Ride fil-Bla Dalbajda. Xufiera li tkellmu magħna saħħu li l-iskedi tax-xogħol kellhom jingħataw b'6 xhur il quddiem, iżda mbagħad qalulhom li kellhom jitqasmu minn 15 il-ġurnata qabel. Madankollu kien biss illum li x-xufiera tqasmitlhom strixxa ta' karta miktuba bl-idejn ta' kif se jaħdmu għal din il-ġimgħa. Di roaster oħra, li turik xi 13-il sija xogħol ukoll. Din ir-roaster. Ir-roaster tal-Arriva di, biċċa karta. Meta nqraw il-ħinijiet li kienu jgħidu li x-xufiera kellhom jaħdmu ma' 12 sija xogħol, beda id-disgwid għaliex dan imur kontra dak kif firmat fil-kuntratt tax-xogħol. 6 ijiem xogħol fil-ġimgħa minn 7. Fejn taħdem 45 sija fil-ġimgħa, pagi ta' 12,700 fis-sena. Jekk qed tażel din il-preferenza int qed tajjeb għalaw. Qed tarawha di? Ejdlek ir-roaster tagħna, jekk din roaster tagħna taqbilx mal-koppja tal-kuntratt. 12 sija kuljum xogħol. Il-kuntratt jgħid li xufier m'għandux jaħdem iktar minn 54 sija f'6 ijiem li jiġu ekwivalenti għal 9 sija f'ġurnata fejn sija minnhom tkun break. Għas-sijat żejda li l-ħaddiema għandhom jaħdmu l-Arriva se tagħti 35 euro, iżda ħut mix-xufiera saħħu li ma jridux li l-istorja tirrepeti ruħha fejn is-sijat twal ta' xogħol iżommuhom il-bogħod mill-familja tagħhom. Xufiera mħassba saħħu li l-Arriva ta' dawn ix-xiftijiet tat l-iskuża li se jkun split shift, jiġifieri li x-xufier ikollu break ta' madwar 4 sigħat fejn huwa jkun jista' jitlaq mill-post tax-xogħol. Ftit tal-ħin wara ġie deċiż li l-numru ta' xufiera ma jitqasmilhomx ir-roster tax-xogħol, iżda uffiċjali tal-Arriva għalulhom se jċemplulhom biex jispjegawlhom kif se jaħdmu għada. Uħud mix-xufiera baqgħu jinsistu li mhux se jaħdmu, oħrajn aċċettaw li jibdew. Issa għalilkom min ma jridx jaċċetta dej jaqbdu l-uniformi. X'inhi risposta? Ħallowlu l-uniformi. Ejdu ġib kaxxa ħaninżaw issa. Ejdu ġib kaxxa ħalli. Għada ma naħdmu. Għada s-servizz tal-Arriva mistenni jibda fil-5:15 ta' filgħodu.